Il-Gvern ħabbar li se jkun qed jiddedika 40 miljun euro minn fondi Ewropej sabiex tiġi elettrifikata l-flotta ta' trasport pubbliku. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasporti Jien Borġ waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Furjana e kif spjega li dawn il-fondi ġejjin mill-Fond ta' Rkupru. Il-Ministru Borġ spjega wkoll il-proċess li issa ser jiskatta sabiex issir il-qarba ambjentali. Qalba motivata wkoll mill-mira tal-Gvern li sal-2050 Malta tkun ħilsa mill-karbonju. Semmek għaddej issa l-pjanifikazzjoni ta' kif ser ikun hemm il-procurement, kif se jitħaddem il-mekkaniżmu mal-operaturi li sallum dejjem kellu l-obbligu li l-flotta jixtri jew jinvesti fiha. Issa qed ngħidu il-Gvern qed jgħid ismu ħan nixtri il-flotta jien ħan nixtriha tal-elettriku u inti tittoperaħħa u allura irridu nidħlu f'dik id-diskussjoni. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tħabbar proġett pilota ta' pannelli solari li huma installati fuq is-soqfa tal-vetturi li ma' proġett jinsab fi stadju ta' prova mill-kumpanija Zarb Coaches flimkien mal-Malta Public Transport. Permezz ta' dawn il-pannelli solari, il-vetturi se jkunu qed jipproduċu inqas emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju u se jifrankaw litri ta' diesel kull sena. Fil-fatt huwa mistenni li permezz ta' dawn il-pannelli solari, il-konsum ta' diesel jonqos bi 8 jew 10% fis-sena u għal kull kilowatt fis-sija mistenni li se jkun qed jiġi frankat litru ta' diesel fil-waqt li għal kull litru ta' diesel mistenni li jiġi frankat kważi 2.7 kg ta' emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju. Dan ifisser li fuq skala annwali mistenni li jiġi frankat 1000 litru ta' diesel li allura jammonta l tnaqqis ta' 2680 kg ta' emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju. Dwar dan il-proġett pilota One News tkellem mad-direttur maniġerjali tal-Malta Public Transport Konrad Pulje. L-idea hija li nużaw il-xemx li għandna f'Malta mhux ħażin biex nżidu ftit iktar fuq is-saħħa li hemm li flok jużaw l-alternator tal-magna jużaw il-batteries iktar mod sostenibbli. Intant id-direttur maniġerjali ta' Zarb Coaches Manuel Zarb sostna l-impenn tal-kumpanija li dan il-proġett jiġi attwat fuq il-flotta kollha anke permezz ta' għajnuna mill-Gvern. Nixtiequ li nagħmluhom kollha, però dawn huma expensive u jekk il-Gvern jista' jgħin jagħtina sussidju biħsibna nagħmluhom kollha.